Is-sajf żmien ta' vaganzi, mistrieħ, lob u għaw ma' tfal. U wkoll żmien ta' xemx qawwija. L-għada volontarja ta' drittijiet ta' tfal Celebrities for Kids iddeċidiet li tieħu azzjoni dalgħodu fil-bajja sabiħa f'Birzebbuġa. Issa ħammorru nqasmu xi ftit sunblocks biex ngħinu dak it-tfal li ma jkunux imderkin nindilkuhom bis-sunblock. Tinti tindilek? Ejwa jien nindilek, jien noqgħod fid-del, nindilek. U t-tfal fuq ix-tajta laqgħu bħeġġa lill-kaptin tat-tim nazzjonali li kienet iqasmilhom u saħansitra jidlikhom bis-sunblock. Min-naħa l-oħra tfal ingħataw aktar informazzjoni dwar x'effetti jista' jkollha x-xemx. X'tagħmillek ix-xemx? Taħarqek, ġibek sewda ħafna. Kont tqaxxarlek il-ġilda. U x'tagħmel biex ma tagħmillek xemx? X'ħafna jien. Tweġġa' għajnejk. Ija, tista' tqabdek u ġieħ ta' ras u jekk tħares lejha tista' tagħmilk ix-xemx. L-għaqda volontarja Celebrities for Kids nidiet ir-raba video edukattiv bis-sem ta' Mojra Delija bl-isem ta' Attenti mix-xemx. Chris Fern, chairperson ta' Celebrities for Kids, fakkar kif il-melanoma fl-aħħar 20 sena irduppjat f'pajjiżna. U ħafna minnha toħroġ wara li persuna tkun esposta fix-xemx sa minn età żgħira. Għalhekk l-appell jibqa' wieħed. Tagħmel sunblock. Full bloom, summer's here on the 21st of June.